Wara wafqa għall-aħbarijiet u ftit reklami aħna se nkomplu għaddejjin bil-programm Kalamita. Nistieden il dawk li forsi għadhom kemm inaqdu magħna issa u nawguralkom il-kumplament tal wara nofsinhar tajjeb. Magħna fl-istudios nilqa' it-tieni mistieden u miegħi għandi issa lil Mattejus Grasso. Mattejus ħajtkellimna dwar kif il-bniedem iħossu aħjar kemm kif niklu kif ukoll bl-eżerċizzi. Mattejus, nirringrazzjak tal-ilqajt l-istedina. U għahna rridu għas nisimawk biex tkompli tħedġiġna ħalli jek forsi dak li jkun wieħed jkun qiegħed naqxejn jittardja naqra u jillaxka naqxejn anka kif niklu u ġisimna kif għandna nieħdu ħsibu, inti tina dik naqxejn ta' ċarġ. Napprezza, nirringrazzjak. Fil-fatt anka għax it-temp ikun kif ikun, għaw Malta eżek qasadek taqbattar fjekux ix-xitwa jekux is-sajf. Allura qisu dejjem irdu nkunu daqsxejn lesti, anka forsi fiżikament tajjeb għal dak li ħajjiġri. Jiġifieri anka pereżempju illum li qed nirrekordjaw dal-video isu rebbija. Meta fil-verità suppost hija x-xitwa, ma insomma. U ħafna nies jistaqsu isma' issa l-temp qed jinbidel. Tajjeb jew inkella sorpriża, ħsibtu ħajkun ħafna xita u fil-verità qisu rebbija. Jiena kif nista' nieħu ħsieb anke naqra kif nidher, ħanibdew minn hemmhekk. L-ewwel qed min nappellaw, l-importanti nsibu sistema. Tista' tkun sistema ta' ikel, dik li msejħa dieta, tajjeb Veronika, u anke sistema ta' exercise għax daw ħajimxu flimkien, illi aħna l-ewwel net irridu naraw illi aħna kapaċi nżobbuhom. Mela inutli dimenti li m'għandek xi kundizzjoni medika, jien naf fuq parir ta' tabib pereżempju jkollha bżonn tevita xi jikel. Hemm min pereżempju ma jistax jieħu ħafna frott, jew laqqas ftit, ma jistax jieħu ċertu ħaxix. Avolja għal-maġġoranza huwa tajjeb dal-ħaxix. Imma diment li m'hemmx raġuni valida għal ferdu naqtaw oġġett. Mela importanti illi jekk irridu verament dak is-sistema, dik is-sistema inżommu għat-tul ta' żmien, illi naraw li dik is-sistema aħna komdi biha. Għax jiena ma nafx inti, ma ngħid għalija jien Veronika, jekk nimxi ma' xi pjan li għadli dik ma tista' tieħu xejn minnha, l-oħra ma tista' tieħu xejn. Jien ma żomm iżgur. U xekk wara ftit bħal ħafna nies taqbżilna u nerġgħu mmorru għal ħajja l-antika. L-istess l-exercise. Jekk inti qed tmur x'imkien jew qed tagħmel xi exercise anke waħdek id-dar, illi inti tgħid ma dan niddejjaq nagħmlu, sib xi ħaġa oħra issa. Għax il-logħba mhix li toqgħod tissapporti sa ma jgħaddi l-ħin, il-logħba hija li ssib xi sistema li inti kapaċi żomma għal tal-inqas nofsija u dik is-sistema qed tagħtik ir-riżultati. Mela pereżempju kif jistanka jibda jurina għal-reġija, ħanuru anke ftit exercises sempliċi li anke jistgħu jsiru mid-dar. Tajjeb Veronika, li dak li jkun jista' jmur u ħanati l-parir li jmur xi postijiet fejn ħajiltaqa' ma' nies bħalu. Għax aktar tagħmel kuraġġ kultant. U fejn anke hemm gwida professjonali. Ekku. L-ewwel waħda qiegħda hawnhekk u tkellimna ftit fuqha diġà. Li ma hija l-aħjar dieta, which diet is best. Hija dik id-dieta li kapaċi żżomm tul ta' żmien. M'hemmx dieta illi hija infallibbli, kemm inti naturalment qed tieħu gost bir-riżultati li qed tagħtik u kemm mhijiex literalment qed iġġielek tħossok misera. Dik number one. L-aktar dieta famuża u tajjeb aħna ngħidu li aħna laki ħafna hija l-pjanta ikel Mediterranju. Ġifieri di għal 3 snin konsekuttivi, Veronika, dik li dura Mediterranean diet ġiet ivvotata bħala l-aktar dieta tajba fuq ħafna raġunijiet fosthom għat-toma, fosthom kemm in-nies kapaċi jżommuha, anke kemm tagħmel ġejta s-saħħa, ara kemm aħna laki dieta Mediterranja. Ħanimxu anke għall-istampa li jmiss. Illi hemmhekk qed naraw il-famuż pereżempju cross trainer. Hemm min jgħidlek biżżejjed nimxi biss, jew nagħmel treadmill, jew nagħmel kif qed naraw fl-istrampa l-cross trainer. Għal-bidu, speċjalment forsi għal minu kbir fid-daqs, iva kwalunkwe moviment anka li qisu l-mixi ħajamel il-ġid. Però ħajasal żmien Veronika, illi tgħid jiena nimxi kemm nimxi nagħmel x'nagħmel, jiena mhux qed nara bidla. Għax il-ġisem kif konna qed ngħidu anke qabel il-programm ħajjidra. U l-ġisem għandu bżonn varjetà. Allura jekk nimxu daqsxejn għall-istampi li jmiss, pereżempju, hawnhekk ħanaraw dal-waqt exercise illi daqisek inti qed toqgħod bil-wieqfa u tpoġġi bil-qiegħda. Dak li jgħidulu squats fil-fatt hemm persuna fin-nofs li qiegħda kważi spiċċat il-moviment, qiegħda kważi bil-wieqfa, u persuna l-aktar viċin tal-iskrin illi qiegħda kważi bil-qiegħda. Kważi qed juruna. Referenza żgħira għal dawn l-exercises. Mattejus, importanti li min jagħmel l-exercises id-dar waħdu ma jibdix jagħmel squats mill-ewwel ta' xejn warming up. Importanti illi qabel ma tibdew tagħmlu eżerċizzi fiżiċi waħedkom id-dar, imqar darba marru għand trainer ħalli ikun jista' jgħidilkom kif tibdew għaliex jekk tagħmlu exercise waħedkom mill-ewwel tistgħu tagħmlu injury u jiswilkom qar. Grazzi li tissemmi hekk, mela bażikament għal pjan personali ta' ikel l-aħjar ħajkel nutritionist li hija kwalifikata fejn hemm luġieħ tajjeb illi qabel ma naqbdu u nibdew xi ħaġa nitkellmu ma' fiżjoterapist jew ma' tabib. U imbagħad it-tielet waħda iva naqbel miegħek ukoll l-aħjar coach ħajrina x'għandna nagħmlu, kif nagħmluhom,
ħalli anka nevitaw l-injuries. Ekku. Hemmhekk sempliċement qisu nfajna tajjeb ħdejn il-baħar. Sempliċement għandna met minn taħtna u għax is-sinjura kif qed naraw dik tal-abjad jekk huwa abjad dan għax minna ma tantx qed nara qed tolli saqajja u idea, dik qed tħaddem kemm spallejja u anka żaqqa u saqajja fl-istess eżerċizzju. Moviment. Ġifieri ara daqsxejn kemm nistgħu nagħmlu ġid. L-istampa li jmiss ħanaraw anka persuna illi jew persuni illi għax qed jagħmlu ta' parsi boxing qed jippanċjaw tajjeb flok ma jiżvugaw fir-raġel jew fil-partner qed jiżvugaw fl-arja. Hemmhekk għax qed jagħmlu moviment wara l-ieħor qed iħabbat ħafna l-qalb, bekk ħajaħarqu kaloriji illi nkunu kilna u xrobna u kif semmejna wkoll. Dak huma ħajatik feelings għax meta tħabbat il-qalb tieħu dak iċ-ċertu feeling illi qed tieħu gost, qed tirrilassa, qed tiżvoga, qed u din hija tad-daħ kważi kważi, avolja qed titħabat inti qed iġġib aktar enerġija. Hemm min jgħid li wara training mhux talli ma qabadniex nas, talli ġejt kien qed intajjar kull memm id-dar imbagħad, tgħidx kemm għamilt affarijiet. Jiġifieri għandna l-għażla fil-ħajja. Nistgħu immorru għal xi tip ta' pjan ta' ikel illi iktar qiegħed jiffrustrana milli jgħinna. Tajjeb, nistgħu morru anke għal exercise li huwa boring dejjem l-istess jew li nkella mhux qed riżultati. Jew nistgħu immorru għal pereżempju sistema ta' ikel kif semmejna il-famuża Mediterranean Diet fuq parir ta' nutritionist, jew inkella nistgħu immorru pereżempju anke fejn jidħol għall-exercise nofsija exercise sura ta' nies illi nħadmu ġisimna kollu. Allura l-għażla hija dejjem tagħna nagħmlu l-aħjar għażliet. Nirringrazzjak ħafna Matteus Grasso illi tiġi hawnhekk u timlida xejn baktar enerġija u tida xejn kuraġġ ħalli forsi minn beda jkompli. Minn ma bedix jibda jipprepara għaliex isħana sa tibda taqleb malajr u nibdew nikxfu daqsxejn dirajna u saqajna fejn il-baħar u rridu nidru aħjar u hija ħaġa sabiħa li nidru żbieħ u ġvera. Għalhekk importanti ħafna illi nieħdu l-parir illi għalinna Matteus Grasso llum niklu moderazzjoni, niklu li kelli nieħdu pjaċir niklu ħafna moderazzjoni ma' uniċċaqal u ftit ħalli jkun hemm combination ta' tnej u ngħixu aħjar. Ibqgħu magħna wara dawn il-ftit tar-reklami għandna ħankellmu wkoll lil Dun George Dalli, ibqgħu magħna.